Insellmilkom bibtijaj u nilqakom għal programm ieħor bl-isem ta' Erf it-Tora fejn qed niddiskutu din il-ġimgħa it-tielet porzjon tat-Tora illi jġib l-isem ta' Lech Lecha. U dina il-porzjon hija minn Ġenesi kapitlu 12 vers 1 sa Ġenesi 17 vers 27. Il-kelma Lech Lecha tfisser meta inti tmur. Meta inti tmur, ġifieri qed jirreferi għal meta Abraham għallu biex jitlaq minn Ur fejn kien jgħix fil-Mesopotamja u imur ġo l-art imwiegħda ġo Kanaan. Biex nibdew il-programm tagħna ħan niddiskutu ftit il-kelma Abram. L-isem ta' Abram xi jfisser? Il-kelma Abram tfisser missier eżaltati, ġifieri missier li huwa meqjus, missier li huwa meqjum, missier li huwa miżmum fil-għoli minn uliedu. U dana joħroġ mill-fatt li l-kelma Abram hija magħmula minn daw iż-żewġ kelmiet ab li tfisser missier bħalma ħafna jgħidu lil-Alla bil-lingwa Ebrajka aba missier, ab u rum li tfisser merfuħ, għoli. Abrum. Allura tfisser missier eżaltat. Fil-każ ta' Abram huwa isem profetiku. Illa li huwa isem profetiku, illa li nafu li li Abram huwa missierna fil-fidi. Għal dawk li jemnu dik li tgħid il-kelma talla ma' Abram huwa meqjus bħala missierna fil-fidi. Allura huwa missier li huwa meqjum, missier li huwa merfuħ fejn tidħol il-fidi tagħna. Interessanti ħafna l-fatt li Abram għalkemm ismu huwa profetiku għal karattru tiegħu ma ġiex imsemmi hekk minħabba li huwa Abram. Xiġifieri, missieru kellu skop partikolari għalfejn semmih Abram. U bħalma qednilkom, se nerġa' ngħidulkom din id-darba f'dan il-programm se nkomplu niddiskutu ħankomplu nikwotaw minn ktieb ta' Yaxar, ktieb fej issa suppost li ormai tafu li jiddiskuti fih naraw l-istess 5 kotba li nsibu fil-Bibja, l-5 kotba ta' Mose, din id-darba mill-lat storiku. U llum l-lat storiku fil-ħajja ta' Abram se joħroġ ħafna minn dan il-ktieb. Illa għaliex bħalma qed ngħidilkom. Abram missieru ddeċidi li jsemmih hekk għax kellu raġuni. Ħanamilha ċara mill-ewwel hemm ħafna xi ngħidu llum mill-ktieb ta' Yaxar u għaldaqstant ma kenniex ħin dispost għalina biex nagħmlu translation ta' kollox bil-Malti. Għaldaqstant għandna biċċa li hija translatjata u hija maqluba bil-Malti u għandna biċċa illi ħanaddu r-rakkont bil-punti li għandna imniżlin. Imma biex nibdew nitkellmu fuq l-isem ta' Abram bil-fors irridu immorru u nibdew minn missieru. Min kien missier Abram? U jekk immorru fil-ktieb ta' Yaxar kapitlu 7 vers 41 naqraw hekk. U hu hawnhekk qed jitkellem fuq ir-re, issa nitkellmu minn hu ir-re ukoll, u hu poġġa lil Tera bin-Naħor il-prinċep fuq l-eżerċitu u eżaltah il-fuq u elevah fuq il-prinċpijiet kollha. Min hu r-re? Qabel inkomplu nixtieq nafżakom ħalli ma ninsix illi il-ktieb ta' Yaxar tista' ssibu b'xejn u fuq l-internet tiddownloadjah bħala PDF file u toqgħod taqrah fil-kumdità tiegħek meta ikollok il-ħin u meta trid tistudja. Għal dawk li verament jixtuq jistudjaw il-kelma tagħna nħeġġiġkom tiddownloadjaw dan il-ktieb u taqrawh. Mela x'qed naraw li Tera, ir-re lil Tera għamlu kap fuq l-eżerċitu u eżaltah u elevah il-fuq. Sa vers 49 naraw li Nimrod kien gwerrier kbir tant li d-dinja kollha kienet tqimu. U diġà nafu mill-paraxa li qrajna qabel illi Noe kien il-bniedem li ħa il-ħwejjeġ ta' Adam u Eva fl-arka nafu li mbagħad it-tifel tiegħu tom lit-tifel tiegħu u t-tifel tiegħu tom din id-darba lil-tifel tiegħu li kien Nimrod. U issa qed naraw il dan Nimrod kbir re
illa li huwa maħtur ir-re, illa li ġdana rebaħ ħafna gwerer il-nies li kellu madwaru postijiet oħra li kellu imdawrin mal-belt tiegħu kien jidhom ma toqgħodux tibżgħu tiddejqux. Ħa niġġieled jiena likom u dana dejjem rebaħ il-gwerer tiegħu għaliex għax il-ktib ta' Jaxar jgħid li Alla kien miegħu. U kien Alla jgħinu biex jirbaħ daw il-gwerer. U meta rebaħ il-gwerer kollha li kellu jirbaħ, il-popli iddeċidew li jagħmlu ħre fuqhom. Fil-fatt Nimrod kien re pjuttost ta' kull pajjiż li kien hemm dak iż-żmien madwar id-dinja. Id-dinja kollha kienet tqimu bħala ir-re. U qed naraw hawnhekk issa illi l-Tera Nimrod għamlu il-kap kmandant tal-eżerċitu, il-kap kmandant tal-armata kollha. Wara ir-re, wara Nimrod kien hemm da Tera li huwa missier Abram. Vers 51 ta' kapitlu 7 ta' Jaxar jaqra hekk. Tera kellu 70 sena meta sar missier. U Tera semma isem it-tifel li twelidlu Abram. Għax ir-re kienu li ħafna f'dak iż-żmien u ta' pożizzjoni dinjituża fuq il-prinċpijiet kollha li kienu miegħu. Mela x'qed naraw? Qed naraw li Tera semma lit-tifel Abram għal pożizzjoni li kellu hu bħala kap kmandant fuq l-armata. Ma kienx jaf li kien qed ikun profetiku u li l-isem ta' missier eżaltat kien qed jagħtih lit-tifel tiegħu u li kien se jiġi mwettaq fil-futur. Minn hawnhekk jibdew sensiela ta' rakkonti minn xi xadda Abram. U hawnhekk fejn qed nidilkom ma nistgħux naġlu għax il-ħin kollu tal-programm żgur li ser joħodulna. Dana ir-rakkont huwa rakkont interessanti ħafna, rakkonti li żgur qatt ma smajtuhom bħala talim għaliex jekk intom ma taqrawx il-ktieb ta' Jaxar ma tkunux tafu dal-affarijiet. U aħna nafu li fil-knejjes ili mill-Knisja hawn Malta ili id-denominazzjoni l-ebda knisja ma tistudja l-ktieb ta' Jaxar u l-ktieb ta' Enok u jagħmlu talim minn fuqu. Relatat ma dak li qed tgħid il-kelma talla dejjem sewwa, imma aħna nistgħu ngħidulkom li kemm il-ktieb ta' Enok u kemm il-ktieb ta' Jaxar ma fihom xejn li jmorru kontra il-Bibja li għandna aħna, kontra il-kelma talla kif nafuha aħna. Fil-fatt s'issa x'qed naraw? Qed naraw ġenerazzjonijiet, kif huma l-ġenerazzjonijiet wieħed wara l-ieħor. U allura minn hawnhekk ħanibdew issa naraw naqa' minn xiex kellu jgħaddi Abram sabiex wasal dak il-bniedem ta' fidi kbira minn fejn ġaba dil-fidi. U ħanibdew ir-rakkont tagħna minn hawn. Nħaddulkom ftit fuq. Meta twielet Abram, missieru Tera stiden uffiċjali tal-armata biex imorru d-dar jagħmel festin jiċċelebraw it-twelid ta' da il-wild tiegħu. U huma ħerġin, din hija interessanti, huma ħerġin mingħand id-dar ta' Tera raw kewba taqsam min-naħa għall-oħra tas-sema u waqt li qed taqsam min-naħa l-oħra tas-sema belat 4 stilem. U l-astrologi u isħaħar ta' dak iż-żmien dana interpretawh bħala saħta ħażina, bad omen, interpretaw li kien ser jiġri xi ħaġa u din ix-xi ħaġa kienet illi twielet xi ħadd li ser ikun re u li dan ir-re dana x-xi ħadd kien ser jieħu il-post ta' Nimrod. Kien se jneħħi Nimrod minn re u jilħaqu minn floku. Il-fatt li kienu ħerġin mingħand Tera u l-fatt li s-sinjal fis-sema kien qed jgħid dak li kien qed jgħid għalihom interpretaw illi dana it-tarbija dana ir-re kif twieled ma jista' jkun ħadd għajr Abram. Allura daw x'għamlu l-orrif, l-istudjużi, isħaħar, l-astrologi marru għand ir-re għand Nimrod u qalu l-isma' Nimrod hekk u hekk kull ma ġara ma jistata dil-kewba belet 4 tistilel u dana jfisser li xi ħadd għad joħodlok postok. Isma' aħna għadna ġejjin il-bieraħ ħriġna mingħand Tera morna naraw il-wild tiegħu x'twilidlu tifel u
dana ix-ċaħat li qed joħodlok postok huwa dan Abraham. Dak li qed ngħid huwa kollu minn dan il-ktieb. Qedtilkom twila l-istorja ma nistgħux nagħmlu translation bil-Malti tagħha. Għalissa, allura qed ngħidulkom l-istorja fuq. Nimrod bat Altera u talbu biex joqtol l-Abram. U hemm storja interessanti ħafna, ħanidilkom malaj, dana Tera f'inta storja u d-dimirrex irreqallu sba' ġib l-tifel tiegħek ħanoqtlu. U għallu, maesta, għallu l-beraħ ġi wieħed għandi, għallu, u tani offri li ħafna depo, ħafna fidda biex inti ħizziem l-abjat li inti tajtni. U r-re, ir-rabja. Għallu, inti xtambi id-depo l-fidda, għallu, speċi mandax bizzej id-depo fidda, jamma l-fetti ħizziem li tajtek jien, xtambi aktar depo fidda mill-li għandek, mux bizzej insenjur. Għabess Tera għallu, għandek raġun, maesta, allura inti għalfejn qed toffri li depo fidda biex inġiblek it-tifel tiegħi ħalli toqtlu. Għax ir-re kien offrilu depo fidda tal-li jġiblu t-tifel biex kun jista' joqtlu. Fl-erf tiegħu Tera talab 3 ijiem grazzja biex jaħsibha fuq dak li qed jgħidlu r-re, ir-reba insisti li jrid l-Abram biex joqtlu u ir-re hekk għamel taħt 3 ijiem grazzja. Matul dawn it-3 ijiem, is-seftura ta' Tera ukoll weldet tifel, u allura Tera x'għamel? Ħeba l-Abram u lil-Nimrod ta' it-tifel tas-seftura. U l-mument li ta' it-tarbija dana Nimrod qabada u sabbata mal-art u qatilha din it-tarbija. Min għalih li qatel l-Abram. Fil-fatt hawnhekk naraw li Abram missieru Tera ħadu uħbieħ ġar flimkien ma' ommu u ma' infermiera persuna li kienet tieħu ħsieb it-tarbija ma' ħbihom ġar u kull xahar kien joħdilhom provvista ta' ikel u xorb biex ikollhom xiklu u xi xorbu. U għallur issa dik l-istorja għaddejna kapitlu 7 u kapitlu 8 u issa tħanna f'kapitlu 9 tal-ktib ta' Jaxar. U kapitlu 9 tal-ktib ta' Jaxar jaqra hekk. Ħaran li kien ħu Abram kellu 42 sena meta kellu lil Saraj. Dan ġara fl-10 sena fil-ħajja ta' Abram, mela x'qed naraw hawnhekk, qed naraw li Ħaran ħu Abram kellu tifla li kien jisimha Saraj. Din hija l-istess Saraj li mbagħad jisimha Sara u li kienet il-mara ta' Abram fil-fatt. Ejja ħankomplu naqraw. Ħaran kellu 42 sena meta kellu lil Saraj. Dan ġara fl-10 sena fil-ħajja ta' Abram. U f'dak iż-żmien Abram u ommu u l-infermiera ħarġu minn ġolar għax ir-re u s-sudditi tiegħu kienu insew l-affari ta' Abram. Mela x'qed naraw hawnhekk? Qed naraw li ta' mitwalid sakemm kellu 10 snin Abram kien qed jgħix ġo dalar moħħbi minn Nimrod li huwa karattru importanti fil-kelma tal-Alla wkoll fil-Bibja. Vers 5. Din hija r-raġuni għalfejn Alla sejjaħ il-Abram għax Abram kien jafu. Abram seta' jisma' l-vuċi tiegħu, Abram seta' jobdi l-istruzzjonijiet tiegħu. L-oħrajn ma kienx moħħhom f'Alla, l-oħrajn kien moħħhom fl-allat folot tagħhom, issa naqraw fuqhom. Għandna rakkont veru ħelu fil-ħajja ta' Abram. Anke s'issa jidher interessanti. Ħanaddu għal kapitlu 11, meta qed naqbes il-kapitli ma jfissirx li qed naqbes u naħbi xi ħaġa, imma jfisser li kien hemm ħafna affarijiet illi pjuttost huma storja ta' x'ġara Nimrod kemm iġġielet u ma' min ħada u fejn rebaħ, imma mbagħad nerġgħu naqbżu għal l-istorja tagħna. Kapitlu 11, vers 13, u naraw hawnhekk ir-ritorn issa ta' Abram. U fis-sena 15 tal-ħajja ta' Abram, ibn Tera, Abram ħareġ mid-dar ta' Noe u mar id-dar ta' missieru. Hawnhekk qed ngħidu meta Abram kellu 15-il sena allura, meta kellu 15-il sena issa telaq mingħand Noe u reġa' irritorna fid-dar ta' missieru. U hawnhekk jidħol rakkont ħelu ħafna il għaliex issa ħanaraw meta marat missieru Abram x'sab, x'għamel u x'ġara.
X'ħin marant missieru u daħal ġo kamra partikolari li kienet tintuża għal-qima u t-tifħir, sab illi kien fiha 12 il-statwa. 12 il-statwa illi kienu 12 il-Alla fadz. U fil-fatt Abram ħalef illi jekk ma jkissirhomx dal-istatwi, hekk jagħmel lilu Alla. Jiġifieri jekk Abram ma kien se jkisser dal-istatwi, u qal li Alla kien se jkisser lilu bħal ma suppost kisser l-istatwi. U kien iddispjaċut ħafna jgħid il-ktib ta' Jaxar, kellu dieqa kbira b'dak li ra, għaliex tinsewx Abram kien jemmen falla tal-Bibja, mar ifittex il-missieru u sabu ġo tempju u għallu pa, min ħalaq kollox, min ħalaq il-bniedem, min ħalaq l-annimali. U dan missieru għallu ejjebna ħanrik. U daħlu ġodina il-kamra f'dan is-santwarju fejn fih kien hemm 12 statwa kbar u ħafna żgħar. Kien mimli statwi dana il-post. Statwi li jirrappreżentaw Alla tfoloz. Kien hemm 12 minnhom kienu statwi kbar, jew Allat forsi meqisin kbar, u ħafna illi kienu żgħar. U x'ħin mar id-dar Abram imdejjaq kif kien b'dak illi kien jagħmel missieru jadura Alla tfoloz, talab il-ommu Alla ma Alla oqtol li annimal żgħir. Ħaruf jew baqra kienet x'kienet. U sajjaru li ħalli intieħ b'sagrifiċċju lill-Allat ta' missieri. U din ommu qatlet dal-annimal ferħ sajritulu u tatulu. U dana Abram mar fil-kamra fejn kien hemm daw 12 il-statwa tal-Allat, poġġa id-dix kollu ikel fin-nofs u qatem jistenna ħajara x'ser jiġri. X'kien fl-aħħar tal-ġurnata ra ħadd ma ċċaqlaq biex jiġi jiekol da, kien hemm imterqa jew mazza u kisser 11 il-statwa minnhom. Kissirhom kollha imbarra l-istatwa l-kbira dik li tmeqjusa l-Alla ta' kulħadd. U x'għamel Abram qabad din l-imterqa u poġġiha f'idejn dan l-Alla. Meta ġie missieru għax sema l-istorbju, sema kommozzjoni u għal-ħammur nara x'ġara u daħal għallu ibni, għaw x'għamilt? Għalix kissirt li kollox. Għallu pa, għallu mhux jiena. Għallu dak ġibtilhom l-ikel. Għallu u kif tħalt, kollha mejlu jdejhom biex jieklu qabel mejjel idejh il-kbir, l-Alla l-kbir, għallu l-Alla l-kbir ir-rabja tal-li provaw jieklu qabel jibda jiekolu u qabad l-imterqa minn hawnhekk minn fejn kienet għallu u kissirhom. Qabes missieru, għallu bni, għallu kemm taħsibni ignorant. Għallu ma tafx li dawk tal-ġebel la jitkellmu, la jisimgħu, la jaraw, la jiċċaqalqu, la jieklu, qabes Abram għallu allura pa, inti għalfejn tadurhom daw. Imma Tera kien irrabjat ħafna u fir-rabja li kellu Tera mar biex jirrapportah lir-re. U ir-re sejjaħ il-kmandanti tiegħu, sejjaħ il-sħaħar tiegħu u iddiskutaw x'se jagħmlu b'dan Abram. U illi jaħarquh ħaj. Illa għaliex iddeċidew li jaħarquh ħaj. Illa għaliex indunaw li kien Abram. Fil-fatt il-ktib ta' Jaxer jgħid isma' da tal-li daħaq, tal-li jagħmel dak li jagħmel, tal-li kisser l-Allat tagħna suppost li jiġi mmallaq. Imma qallu da peress li huwa Abram u se jipprova joħodlok postok bħalma diġà nafu, ejja ħanaħarquh, ħajmut maħruq. Imma is-sultan irrabja u batal Tera. U rrid ikun jaf ġara u Tera qallu isma' qallu mhux it-tort tiegħi ma rridx inqarraq bik, qallu ma ġaluna, qallu min ġalek. U da Tera waħħal f'Ħaran fit-tifel li joħol. U ir-re ordna li
kemm Ħaran u kemm Abram it-tnejn jintefgħu ġodina il-ħuġġieġa li kienet se tkun ħuġġieġa kbira ħafna biex jinħarqu. Ma rridx ninsa ngħid li Ħaran meta ra l-Abram u kien jisimgħu jitkellem u x'għamel u x'm'għamilx, kien qed jemmen falla ta' Abram, imma żamm kollox għalih waħdu misturu ma qal il-ħadd. Fil-fatt qal jekk Abram jippreveni fuq ir-re, jekk Abram jirbaħ dil-biċċa xogħol fuq ir-re, jiena immur wara Abram. Qal imma jekk ir-re jirbaħ fuq Abram, jiena allura neqpa' nimxi wara ir-re. U ġie ordnat illi titqabbad din il-ħuġġieġa kbira li kienet kbira ħafna, kien speċi ta' forn kbir, nar jaqbad ħafna. Il-kelma il-ktib ta' Jaxer jgħidilna li kien hemm 9,000 fruħ isegwu dak li kien qed jiġri, apparti n-nisa u t-tfal li kienu fuq il-bjut ta' djar biex ikunu jistgħu jaraw x'qiegħed jiġri fil-madwar. U naraw li Abram u Ħaran intefgħu fin-nar, nar qawwi ħafna. U il-kelma tgħidilna li neżżawhom qarwanin minn barra il-ħwejjeġ li kellhom ta' taħt, jiġifieri kienu żaqhom barra u saqgħuhom mikxufa, u rabtulhom idejhom bil-ħbula. Fil-każ ta' Abram inħarqu l-ħbula u fil-każ ta' Ħaran inħaraq u sar il-miet. Ir-rakkont jgħid li dan Abram għamel 3 ijiem jippassiġġa ġo dan in-nar. U fil-fatt jgħidilna rakkont ukoll li in-nar tant kien qawwi illi ħareġ minn ġol forn darbtej ħareġ u ħaraq lis-soldati li kien hemm għassa ħdej dan il-forn għax tant kemm kien qawwi. Meta marru jgħidu lir-re ġara u ma ġarax, ir-re qallhom morru baċċi xi soldati oħra qallhom morru u kkonfermaw kunu żguri minn dak li qed jgħidu. U Jaxer fil-ktieb ta' Jaxer insibu li meta s-soldati rresqu lejn il-forn l-istess ħarġet fjamma kbira ħarqitilhom wiċċhom u mietu xi 8 minnhom. Meta ra hekk ir-re ordna li Abram jiġi meħlus. Imma f'dan il-każ ir-re kellu ħolma. Kellu ħolma li mistaqgħu nidħlu fiha hawnhekk x'ġara u ma ġarax, imma meta reġabat għal dawk li interpretaw il-ħolm u għasħaħar daw għalulu sma' din il-ħolma mija xejn ħlief konferma ta' dak li jednilek meta twilet Abram. Illi Abram se jgħodlok postok u bdew jassoċjaw il-ħolma tagħhom ma' Abram. U Abram ir-re Nimrod ried iddeċieda illi sma' dana ikolli noqtlu, ħalli neħles minnu, nkella se joħod li posti, inkella se joqtolni u biex joħod li posti. U ir-re iddeċida li joqtol il-Abram. Jaħdem fil-palazz ta' Nimrod kien hemm persuna jisimha Eliezer. U dana Eliezer mar ant Abram u għallu kollox. Biex tkunu tafu issa għal dak li ġej il-qoddim fil-paraxa, anke fit-tempju ta' Nimrod kien hemm ukoll kien hemm magician fals illi ħan nitkellmu fuq il-qoddim imma ma dana storja insemmuh. Biss biex tkunu tafu kollox dana Eliezer illi sema li il-pjan tas-sultan u mar jgħid bih l-Abram huwa l-istess Eliezer illi meta Abram telaq minn Ur u mar biex telaq minn Mesopotamja u mar l-Artim u jadal Kanan kien mar miegħu. Huwa l-istess Eliezer illi Abram meta għallu dina ħadkun bwirtek, għallu isma, għallu jena m'għandix min jiritni ħlief Eliezer is-servjent, dan huwa l-istess Eliezer illi Abram jirreferi għalih. Ġifieri dan mbagħad telaq ma' Abram u baqa' fidil jaħdem ma' Abram sakemm Abram miet, baqa' miegħu sal-aħħar. Xi ħaġa interessanti issa mill-istorja u hekk mbagħad nidħlu fl-istorja fejn Alla kellem il-Abram għallu isma' tlaq minn hemm u mur fl-art li ħanorik jien. U Abram kellem il-missieru, kellem il-familja tiegħu, kemm Abram, kemm missieru, kemm Lot illi kien it-tifel ta' Ħaran iddeċidew illi isma' dan kien messaġġ minn Alla dinja kelma tal-Alla mela ejja ħanitilqu u kollha telqu miegħu ħarġu
minn ġuqur u marru għall-art imwiegħda. Xi ħaġa interessanti meta ġew biex jidħlu fl-art imwiegħda. Naraw illi daħlu mill-post jismu Xekem. Hemm ħafna affarijiet ngħidu fuq dan il-post, affarijiet li aħna nistudjawhom kull nhar ta' Sibt meta nkunu qed niltaqgħu, infakkarkom ħana niltaqgħu is-Sibt fl-10 ta' filgħodu fl-Aqua Marine Hall fit-Topaz Hotel San Pawl il-Baħar u nistudjaw dal-affarijiet. Waħed mill-istudju kien fuq da Xekem li huwa post minn fejn ħtid tgħaddi biex tidħol fl-art imwiegħda fuq naħa hemm il-muntanja Gezer u n-naħa l-oħra hemm il-muntanja oħra, waħda tissimbolizza il-Barkit u l-oħra tissimbolizza s-Saħtid. Dan huwa l-istess post fejn Mosè kellem il-poplu tiegħu qabel mitu qallhom għażlu llum il-ħajja, għażlu llum il-Barkit. Fil-fatt interessanti ħafna li sal-lum stess dal-ġiex muntanji li qegħdin faċċata ta' xulxin u kull ma hemm fin-nofs jifridhom huwa wied, il-wied ta' Xekem minn fejn tittaddi, waħda tħaddar u l-oħra hija blad. Dik li tirrappreżenta il-Barkit hija mimlija ħaxix u ħajja u l-oħra li tippreżenta s-Saħtid hija mimlija blad. Daw affarijiet li tistgħu tmorru Iżrael u tarawhom, tistgħu anke tiggooglejawhom u ssibuhom fuq Google u taraw kemm hu kbir Alla il-Missier. Biex inkomplu, Abram daħal fl-art imwiegħda minn Xekem. U huwa post interessanti għaliex anke riċenti meta fis-sittinijiet ridu meta fil-gwerra biex tintrebaħ Ġerusalem bdew jippruvaw jidħlu ġewwa Iżrael, ma setawx it-truppi Ingliżi ma setaw b'xejn jgħaddu għal dan il-post. Sakemm imbagħad inbidel il-ġeneral Ingliż, dan huma affarijiet li ssibuhom anke fuq il-Wikipedia, issibuhom anke fuq l-enċiklopediji, tajjeb. U issa insibu li meta inbidel il-ġeneral Ingliż, il-ġeneral ġdid iddeċida li jibdel il-vija ta' kif jattakkaw. Minflok attakka minn fejn kienu attakkaw darba tnejn li taw tilfu qalu isma' ejja nippruvaw nattakkaw minn Xekem din id-darba. U meta attakkaw minn Xekem daħlu u baqgħu għaddejjin sakemm ħadu Ġerusalem. L-istorja tgħid li meta daħlu f'Xekem ħasbuhom truppi Arab u allura aċċettawhom u meta ndonaw l-isma' din qed armata Ingliża ġew biex tattakkana kien tard wisq biex jiddefendu lilhom infushom. Imma il għaliex huwa importanti dan li qed ngħidu, il għaliex Abram daħal minn Xekem bena artali u vjaġġa u kompla niżel aktar l-isfel lejn naħa tal-ofsenar. Ejja naraw għalfejn huwa importanti. X'ġara qabel da kollu? Kien ġara qabel Abram telaq minn Ur? Kulħadd jaf il-famuża storja tat-Torri ta' Babel. Torri ta' Babel illi kien simbolu għal poplu ta' Babilonja mhux biss bħala ġlieda kontra Alla. Hekk kienu qed jagħmlu, kienu qed jiġġieldu kontra Alla meta rridu jitilgħu fis-sema. Xi ħaġa li ġielek taħseb għax jekk Alla ħoloq il-bniedem biex jgħix fuq l-art. Għalfejn il-bniedem madu sal-lum irid imur il-barra u jara xemm iktar il-fuq u iktar il-barra. Kieku Alla rid ikun jaf, irridna nkunu nafu xemm hemm barra kien ħallina hemm barra. Imma la ħalaqna fuq dil-art, l-interess tagħna huwa fuq dil-art. U prattikalment għadna nafu eżattament dil-art x'fiha ma fihx kollox, apparti li kissirnija. Imma ħalli nkomplu. It-torri ta' Babilonja ma kienx biss ġlieda kontra Alla, imma hija anke ġlieda biex jintesa' Alla. U l-poplu jaħseb fuq innifsu. Ejja ħana naraw xi tgħid issa l-Iskrittura. Ġenesi, kapitlu 11, vers 4. X'qalu l-Babilonisti? U reġgħu qalu ejjew nibnu belt għalina u torri bil-quċċata tiegħu tilħaq ismawiet u nagħmlu isem għalina ħalli ma ninxterdux ma' wiċċ kollu tal-art.
Araw x'qalu biex nagħmlu isem għalina. Dawn huma kollha punti importanti meta naqraw ir-rakkonti. Ejja ħan ikkomparaw issa x'jgħid Ġenesi 11:2 ma x'għamlu l-Babilonisti. Ġenesi kapitlu 11 vers 2 jgħid hekk: meta l-bnedmin telqu mill-Vant sabu wita art f'Sinar u baqgħu hemm. Mela dak għax għamlu l-Babilonisti. Ejja ħana naraw x'għamel Abram, mela tinsewx daw x'għamlu, daw baqgħu hemm. Sabu biċ-ċart u bnew il-belt tagħhom u baqgħu jagħmlu u jgħixu hemm. X'għamel Abram? Ġenesi kapitlu 12 vers 8. Min hemm telaq lejn il-muntanja fuq in-naħa tal-Vant ta' Betel, l-istess bħalhom dan li l-Vant ġi Betel, u waqqaf l-arix tiegħu hemm. Betel fuq il-punent u Aj fuq il-Vant. U bena hemm artal lil-mulej u sejjaħ isem il-mulej. Mela x'qed naraw hawnhekk? Qed naraw żewġ affarijiet differenti. Qed naraw il-poplu ta' Babilonja vjaġġa lejn il-Vant, bena belt biex tkun tiegħu u tissemma lih biex ikun kbir ismu, mentri Abram mexa lejn il-Vant, għammar ġottinet, u t-tinda tistallum iż-żalma u timxi aktar l-isfel u dejjem tivvjaġġa aktar, imma apparti hekk għamel artal u sejjaħ isem il-mulej. Abram ma kienx qed ifittex ismu. Din hija d-differenza li qed naraw il-Babilonisti bnew belt fejn jgħixu waqt li Abram waqqaf it-tinda. Babilonja. X'għamlu l-Babilonisti? Bnew torri. X'inhu torri? X'issimbolizza? Torri huwa monument. Monument li kien ser jilħaq is-sema suppost. Kien monument biex jagħmlu isem għalihom. Dak kien l-iskop li jibnu dan it-torri, sabiex jibnu isem għalihom. Abram, min-naħa l-oħra, bena altar, bena monument għal Alla. Għaliex l-artal dak li huwa monument għal Alla. Mela qed naraw waqt il-Babilonisti qed jippruvaw jagħmlu isem għalihom, Abram kull fejn kien imur kien qed jagħmel isem għal Alla il-Missier. Altar jintuża għal qima. F'dan il-każ il-qima lejn Alla tal-Bibja. It-torri wkoll kien speċi ta' altar, ara x'qalu, u nagħmlu isem għalina. Nerġa' ngħid din hija d-differenza bejn dak li jagħmel Abram għal dawk li kienu qed jagħmlu l-Babilonisti. Il-Babilonisti bnew belt u torri biex ikabru isimhom waqt li Abram kull fejn kien imur kien jagħmel artal u jsejjaħ isem il-mulej. L-interessanti huwa li it-tnejn kellhom l-istess ħsieb, it-tnejn kellhom l-istess idea, it-tnejn kellhom f'moħħhom li jieħdu ħsieb isem. Abram bena altar għal ġieħalla u l-Babilonisti kienu bnew torri għal ġieħ tagħhom stess. X'inhu ir-riżultat ta' da kollu? X'ir-riżultat minn dan li qed ngħidu? Il-Babilonisti li rridu jagħmlu isem għalihom ġiet id-destruzzjoni u l-qerda fuqhom. Inqered Babilonja, inqered il-poplu, inferex, inbildlu l-ilsna u spiċċaw, intesew, inqerdu. Min-naħa l-oħra, fir-rigward ta' Abram, Alla qallu f'Ġenesi kapitlu 12 vers 2 qallu jien nagħmel minnek ġens kbir, imbirkek u nkabbarlek ismek u inti tkun barka. Qed taraw id-differenza? Min prova jagħmel isem għalih innifsu Alla erdu. Min prova min dejjem xandar l-Alla, min dejjem sejjaħ l-isem tal-Alla, Alla kabru. Kabballu ismu lil Abram. Allura x'qed naraw hawn? Qed naraw illi wara il-fallimenti kollha tal-umanità nistgħu ngħidu sa Noe l-umanità dejjem fallit. Mbagħad il-popolazzjoni tħassret, ġie bħalma għedna Enok ġab it-tjieba fid-dinja, reġgħet il-popolazzjoni tħassret, u mbagħad ġie Noe u rġajna bdejna mill-ġdid. Noe u l-familja tiegħu kienu jservu l-Alla, imma warahom il-popolazzjoni reġgħet tħassret u tħassret sew. U issa wasalna f'Abram. Abram
illi kien persuna ta' suċċess għall-umanità, il-ċex kien jemmen falla. U x'għamel Alla? Alla qabad il-dan il-persuna li kien suċċess għall-umanità u dawwar dan is-suċċess żgħir f'wieħed kbir. Illa lix qed ngħid żgħir f'wieħed kbir, illa lix Abram kien waħdu jemmen falla. U mbagħad dawwar il-familja tiegħu ħarġu minn Ur marjeġ fl-art ta' Kana l-art imweda u llum minn bniedem wieħed għandna popolazzjoni sħiħa imxerda mad-dinja kollha suppost temmen falla ta' Abram, Alla ta' Ġakob, Alla ta' Iżak, Alla ta' Iżrael. U kif għamlu dan Alla? Alla li għamel huwa li n-nazzjon ta' Abram issa sar nazzjon li jiffoka fuq l-isem ta' Alla. Għawek mustan għodu nitlu fit-talim, ednilkom, nerġanadulkom, għanna ħafna talim fuq il-website tagħna messianicmalta.org, morru u simawhom, ħadkunu tafu kif il-poplu tal-Alla ġie maħħud minn ġewwa Iżrael, minn ġewwa l-art imwiegħda u ġi eżiljat inferrex mad-dinja kollha, illum Alla qed jerġa' isejjaħ il-poplu tiegħu, poplu li jissejjaħ bismu, poplu li jemmen falla tal-Bibja. U allura qed naraw li in-nazzjon ta' Abram huwa il-mudell li aħna għandna nimxu fuq bħala fejn tidħol ir-relazzjoni bejna u bejn Alla, Iżrael huwa dak il-mudell. Alla poġġa nazzjon ta' Abram li huwa Iżrael fuq pedestal u taħ isem qawwi. Daqsdek kolli l-Iżrael, taħ isem qawwi. Kemm hu qawwi isem Iżrael? Il-gwerer kollha li dejjem inqalgħu madwar id-dinja dejjem inqalgħu minħabba Iżrael. Għadna sal-lum naraw konflitti kbar f'ħafna gvernijiet differenti. Illum nistgħu naraw l-istorja ta' Iżrael kif inhi l-Amerika x'qed jiġri, l-Ingilterra li hija l-Amerika u l-Ingilterra li huma fdalijiet tal-poplu tal-Alla. Nerġa' ngħidilkom morru simgħu it-talim li għandna fuq l-eżilju ħadkunu tafu x'qegħdin ngħidu, xi darba nagħmlulkom talim ieħor din id-darba nagħmlukom anki ċertu stampi biex tkunu tafu x'qed ngħidu. Imma biex inkomplu fuq is-suġġett tagħna ħalli nibdew nikkonkludu, allura qed naraw illi Alla olla il-poplu ta' Iżrael għaliex il-poplu ta' Iżrael dejjem ħares lejn Alla bħala il-missier tiegħu, dejjem qiemu u dejjem mexa mal-istruzzjonijiet tiegħu. Dejjem kien fidilleh, allura Alla ollih. U għalhekk qed ngħidu isma' Iżrael għandu jkun il-mudell li aħna fuq urdu nimxu fejn tidħol ir-relazzjoni tagħna ma' Alla. L-istess bħal Abraham, aħna għandna nkunu mudell ta' valuri tal-valuri ta' Alla. Jiġifieri, mhux biss nemmnu fit-Tora, mhux biss ngħidu li aħna nżommu l-istruzzjonijiet tal-Alla, imma nkunu ambaxxaturi tal-Alla. X'jiġifieri? Jiġifieri mhux jiena ngħid isma' jiena nżomm is-sibt qaddis ta' u mbagħad minn wara dan kulħadd niksru għax ħadd ma qed jarani. Ma jfissirx li aħna bħalma aħna ta' Messianic Malta nimxu mal-istruzzjonijiet kollha tal-kelma tal-Alla u allura ma niklux laħam maħmux bħal huwa l-majjal, il-fenek, iż-żiemel, is-sixels u l-qarnit u r-rizzi. Dak Alla qal huwa kollu laħam u ikel maħmux u mhuwiex ikel għalina. Allora qed ngħidu, ma aħna ma ngħidux isma' dawk ma nikluhomx ta' u mbagħad bil-moħħbi immur nagħmel xi breakfast b'xi nofs kilo bacon ġo fih. Tifhem il-vili mhux hawn il-vili hija din. Illi ssib nies li huma Kristjani illi jaħdulek il-breakfast jagħmlulek nofs kilo bacon jew inkelli s-saġiel miliet tewhom jagħmlulek xi biċċa majjal tajjeb u verament mingħajr il-biża' tal-Alla f'qalbhom fuq il-mejda tal-ikel jitolbu l-Alla jberkilhom dal-ikel. Ikel li Alla qal isma' dak mhuwiex ikel tikluħx, kif jista' Alla qatt ibarikulek. Għalhekk qed ngħid irdu nkunu ambaxxaturi. Irdu nkunu ambaxxaturi bħalma hu il-poplu ta' Iżrael. Il-poplu ta' Iżrael suppost għandu jkun dawl, diġà qednilkom fuq da
Parashat Bereshit, il-poplu ta' Izrael għandu jkun id-dawl tad-dinja. Id-dawl tad-dinja ifisser illi inti mhux tajt inżomm il-kelma tal-Alla u mbagħad minn wara d-dar kulħadd għax ħadd ma qed jarak tiksera bla doċċ. Le, dik hija integrità illi l-kelma tal-Alla żomma kemm fejn qed jarak kulħadd u fejn anke inti qiegħed waħdek. Irridu nifqu niblu t-torrijiet għalina ħbieb. Irridu nifqu nagħmlu l-isem għalina. L-iskop tagħna bħala Iżrael huwa li nollu isem Alla u meta nollu isem Alla u Alla jolli isimna. Ipoġġina fuq pedestal u jorfana il fuq. Kultant din tista' tkun sfida, imma jekk aħna verament nibnu altar għal mulej u mhux torri għalina, Alla wedna illi ikun magħna dejjem u jgħinna u jerfana il fuq. Wedna li jerfana l fuq nkunu parti minn dak in-nazzjon, il-poplu tal-Alla li jissejjaħ Iżrael. Allum ħanifqu naħseb kienet interessanti biżżejjed ir-rakkont ta' Abraham mill-ktieb ta' Yaxar. Nerġa' ngħidilkom għal min verament irid jistudja għal min interessat x'fih dan il-ktieb tistgħu tniżluh bħala PDF minn fuq l-internet u taqrawh fil-kumdita tagħkom meta ikolkom il-ħin. Interessanti ħafna aħna naqraw il-paraxa u mal-paraxa nossoċjaw l-istess storja mill-ktieb ta' Yaxar u naraw allura spiritwalment il-kelma tal-Alla x'qed tgħid u storikament x'ġara. Issa, ħafna jista' jkun ma jaqblux ma dak li qed ngħidu, ħafna jista' jiġu kontrina, imma jiena nerġa' ngħidilkom ħbieb. Kristu, Jaxua, Ġesu, kwota darbtejn minn dan il-ktieb ta' Enok, sinjal li kien qrah. Sinjal li kien jaf x'fih. Xi darba ngħidulkom x'fih minn fej kwota Jaxua mill-ktieb ta' Enok, imma jekk inti verament tistudja, jekk inti verament interessat, ikollok relazzjoni tajba mal-Alla, aqra l-ktieb, ħadd iskopri waħdek minn fej kwota Jaxua minn ktieb ta' Enok. Allum ħanifqu nispera li qed tieħdu pjaċir b'dan it-tagħlim, infakkarkom il-ġimgħa d-dieħla ħankomplu bil-paraxa li jmiss u din id-darba il-paraxa li jmiss jisimha Vaera u ħankomplu nitkellmu fuq Abraham din id-darba. Sakemm narakom programm ieħor insellmilkom. Shalom!